ħanerġa' nallaċċa il-mistoqsija tiegħi mal-ikel. Tajjeb, għaliex filgħodu inqum baptit. Issa. Xabtit. Ti kelmi pasta, za. Xabtit. Fire hand. Għaxin tkun fire fil-ħodu. Mux u għat jarmin nar. Da ma nafċet jgħal. Jiena tiddej unihdej xurxin, daqt nifritkom. Namluħ, il-raġġu tiġi tfaw. Ma mbagħad ma jidirx dik in-nejka, li hemmhekk ma jidirx imbagħad. Mela, ara tlaqna. Mela, mill-ikel kollu li jeżisti u li x-soltu tiklu. Li mu dak l-ikel li sakrosant għandu jittikel bl-idejn u mhux bil-furketta jew b'xi ħaġa oħra. Mela. Kollox, kikun nista kollox bil-furketta. Ek titkellem, minutek kalla wara dej il-mikrofon, faċċata tiegħek. Jiena kikun nista kollox. Bear with her, ġajisi la sena u nofs. Jienet namlu bħal taħħa. Menti, eżempju minn jifhem. Ejja. Xaħġa li tittikola bil-furketta bil-fors. Le! Bil-maqlub. Marelli, dimmin fej ġibtuha, ma stajniex jisibu ġaħat tiegħu. Ngħidlek badna ġab is-sigma ġibnieħu kol kiekom. Xaħġa li bidejk bil-fors. Il-fenek. Ma doffi, isma' widnejk ma tisma'ħomx. Il-fenek. Il-fenek. Anka li ħatta. Imma ħana jidilkom mela għenet kelma fuq il-fenek. Meta tiklu l-fenek? Tiġrilkom illi ma tkun tista' għasek tinħasel ma titlaqlek li r-riħa. Ejja, tal-bassa li jintu ġobni marja, ha? Imma mux li titħol fis-sodda. U hemm fenek partikolari ta' ma rridx insemmi fejn eżatt imma l-imġar narħat mort f'qajtu. Għajdu l-verità mbagħad wara jkun hemm il-ħsara mara tikol il-fenek. Mhux il-fenek imma li jagħmel ħsara issa li jiena espert le laqqas. It-tew ħsara kbira, familjari. Jiena niklu nej it-tew bis-serjetà. Ej, anke jiena nħobbu. U l-iktar ma favorit tiegħi fil-forn sħiħ għax-xallu da. U jitaffet.